Il-qriema mill-parroċċa ta' San Bastian matul tmiem il-ġimgħa tellaw numru ta' attivitajiet sabiex ifakru l-140 sena tal-istatwa tal-ġebel ta' San Pawl fi triq il-kbira f'Ħalqormi ftit l-isfel mill-assa tal-Pulizija. Din l-istatwa li l-iskultur tagħha mhux magħruf saret fuq xewqa tal-qriema li jgħixu fl-akwati u tqiegħdet f'posta f'Ġunju tal-1980. Fl-aħħar snin l-istatwa ġiet irrestawrata u mogħtija d-dera kif jistħoqilha. Net News tkellem mal-Arċipriet Ewkarist Żammit li tkellem dwar is-sinifikat tal-istatwa għall-qriema. Fakkarna wkoll fil-ġrajja tal-lum tal-10 ta' frar fejn Alla huwa il-protagonist illi ħadem permezz ta' San Pawl li kien l-istrument u li l-Maltin għall-aħbar tajba irrispondew disponibilità kbira. U allura hekk din l-istatwa tfakkarna kemm Alla iħobb il-Maltin u kemm jixtieq li jkun viċin tagħhom. Matul il-jum tas-solennità tan-nawfraġġju ta' San Pawl, fl-10 ta' filgħodu saret qudiesa konċelebrata mill-Arċipriet u l-kleru tal-parroċċa quddiem l-istatwa tal-ġebel dan biex jitfakkar il-140 sena mindu saret. Fl-aħħar tal-qudiesa rat poeżija ta' Ġuse Muscat Zoppardi bħala parti mill-konċelebrazzjoni quddiem l-istatwa tal-ġebel f'din l-okkażjoni speċjali. Dan wara li l-ħadd laqdiet Bastjaniżi flimkien mal-parroċċa u b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Ħalqormi tellaw fiera tradizzjonali. Wieħed seta' jgawdi minn wirja ta' annimali u ta' artiġjanat Malti, żona għat-tfal b'lob tradizzjonali, bejħ ta' frott ta' ċitru u bejħ tal-ikel ħelu u xorb. Waqt il-fiera saru wkoll it-berik tal-annimali u fost l-ispettaklu mħejji kien hemm daqq ta' marċi mis-Soċjetà Filarmonika Pinto Banda San Sebastian, għana makjetti tradizzjonali u l-parteċipazzjoni ta' grupp folkloristiku.